F'ambjent li ilu marbut mal-istorja u l-kultura f'pajjiżna se tibda sensiela ta' kunċerti li għandha lan li tagħti spazju lit talent Malti u toffri esperjenza mużikali f'post intimu u storiku. L-ewwel kunċert li se jsir il-ħadd li ġej se jġib miegħu programm ispirat mill-perjodu tal-għid b'tema li timxi minn momenti ta' riflessjoni għal oħrajn ta' tama u ferħ. Fil-programm se jieħdu sem bosta mużiċisti u kantanti fosthom orkestra żgħira u kor, bażla ta' biċċiet mużikali li waħdu l-mużika klassika ma' xogħlijiet kontemporanji. L-organizzaturi spjegaw li din is-sensiela għandha lan li toħloq spazju fejn l-arti u l-mużika ikunu aktar aċċessibbli u qrib il-pubbliku. Wara ħafna xogħol u ħafna ħsieb u ħafna ħidma, ħriġna b'kunċert ġdid, sensiela ta' kunċerti sbieħ li jiċċelebraw it-talent Malti, l-arti Maltija, ġobbini u post storiku. Is-sensiela mistennija tkompli matul is-sena b'diversi kunċerti oħrajn li se jkomplu jesploraw ġeneri differenti u jlaqgħu flimkien artisti lokali f'kuntesti varji.